ifisser illi l-Partit Nazzjonalista, is-soċjetà ċivili, il-kunsilliera tagħna ġewwa Marsaskala, imma anke l-kunsilliera Laburisti, il-poplu ta' Marsaskala, l-NGOs, il-pressure groups, imma fuq kollox il-Partit Nazzjonalista għamel pressjoni u rbaħna għal ġid tal-poplu Malti u Awċi, speċjalment tal-Iskalin. Din kienet id-dikjarazzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech appena l-Prim Ministru għamel U-turn oħra, din id-darba dwar il-proġett tal-Marina f'Marsaskala. Dan wara li l-mexxej Laburista Robert Abela ċeda l-pressjoni li għamel il-Partit Nazzjonalista. Nemmen illi l-aqwa deċiżjoni fiċ-ċirkostanzi kollha hija li dan il-proġett jieqaf minnu fih. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Partit Nazzjonalista appella sabiex il-Prim Ministru jaċċerta li dan il-proġett mhux ser ikun qed isir x'imkien ieħor. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista l-Ambjent Robert Kutajjar min-naħa tiegħu saħaq li b'kuntrast tal-Gvern Laburista, il-Partit Nazzjonalista qed jieħu l-ambjent bis-serjetà u spjega kif bil-provi qed juri li dan is-settur huwa pilastru ewlieni fil-politika tal-Partit Nazzjonalista. Dan ser joħroġ biċ-ċar fil-jiem li ġejjin fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista li kif għamel matul dawn l-aħħar snin ser ikompli joħroġ b'diversi proposti konkreti biex pajjiżna jkollu ambjent li jixraqlu. Fil-programm elettorali l-ambjent ser ikun pilastru ewlieni għal-politika illi ser nkunu qed inħadnu propju wkoll jekk hemm il-darba il-poplu Malti jagħti fiduċja lill-Partit Nazzjonalista biex bit-tmexxija ta' Bernard Grech inkunu nistgħu immexxu lil pajjiż u iva l-ambjent ikun bis-serjetà jilgħab logħba importanti fil-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti u Awċi. Il-minority leader tal-Partit Nazzjonalista f'Marsaskala, John Baptist Camilleri, qal li jispera li l-U-turn ta' Robert Abela mhuwiex biss pass ta' konvenjenza għaliex ġejja l-elezzjoni. Kont konvint li dak li qed nagħmlu huwa sewwa għal ġid ta' Marsaskala. Sa fl-aħħar il-messaġġ forsi wasal u nispera li l-messaġġ tal-Prim Ministru mhuwiex xi ħaġa ta' konvenjenza. Nispera li hija konvinzjoni, bħalma kienet konvinzjoni tagħna, li l-pass mhux U-turn ġejja l-elezzjoni. Janice Ketkuti li tmexxi PN Greens spjegat kif minn dejjem rajna li Partit Nazzjonalista jissielet tal-aħjar tal-ambjent. Isaħqet li l-Partit Nazzjonalista qatt ma kien kontra l-iżvilupp, iżda dejjem favur żvilupp sostenibbli. Il-well-being tagħna, speċjalment il-well-being mentali tagħna, ma jistax ikun fl-aħjar tiegħu jekk ma jkollniex ukoll ambjent sabiħ li jdawwarna, ambjent li fih inkunu nistgħu nirrilassaw, nikkalmaw u nieħdu gost mal-eżistana. Fil-fatt rajna proposti kontinwi li jikkonċernaw l-ambjent, li jikkonċernaw aktar spazji miftuħa fejn wieħed jista' jirrilassa. Intant l-aħbar li Abela għamel U-turn dwar il-proġett tal-Marina fil-bajja ta' Marsaskala waslet biex ħafna rreaġixxew fuq il-medja soċjali u esprimew id-dubju dwar kemm il-mexxej Laburista verament għandu l-intenzjoni waqqaf dan il-proġett. Fil-fatt ħafna qed jantiċipaw li l-intenzjoni ta' Robert Abela hi aktar relatata mal-elezzjoni ġenerali. Bil-proġett ikompli jekk jirbaħ l-elezzjoni ġenerali. Dan fil-waqt li kienu diversi dawk li b'mod apert faħru l-pressjoni li għamel il-Partit Nazzjonalista biex dan il-proġett ma jsirx.